Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ekku l-lodwa tajba lil kulħadd. Nilqawkom għal dina l-Ewkaristija fejn illum sejrin nkomplu nisimgħu il-kelma tixxandrilna mill-Atti tal-Apostli fejn illum qiegħda ssir il-predikazzjoni lil pagani. Jew laħwa aħna wkoll bħalhom inkomplu nilqgħu il-messaġġ il-kelma ta' Alla. U nistidinkom fil-bidu sabiex narfu in-nuqqasijiet tagħna. Flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġini, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġeddidna bil-Magħmudija Mqazza, għamel il-misteri tal-għajt dejjem iseħħ fina biex taħt il-ħarsien u bil-għajnuna tiegħek nagħmlu ħafna frott u nidħlu fil-għena tal-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan mal-Ispirtu is-Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Is-sibt ta' wara tista' tgħid il-belt ta' Antjokja kollha inġabret biex tisma' il-kelma tal-mulej. Il-Lut meta raw il-folol intlew blejra u bdew imeru lil Pawlu u jidawlu. Imma Pawlu u Barnaba bil-kuraġġ kollu qalu: hekk immeħtieġ li l-kelma ta' Alla titħabbar lilkom l-ewwel. Billi intom qegħdin twarbuha u jidrilkom li ma tistħoqilkomx il-ħajja ta' dejjem, aħna se nduru fuq il-pagani. Għax hekk ordnalna l-mulej, jien għamiltek dawl tal-ġnus biex twassal is-salvazzjoni sa truf l-art. Il-pagani meta semgħu dan bdew jifirħu u jigglorifikaw il-kelma tal-mulej u dawk kollha li kienu magħżula għal ħajja ta' dejjem emnu. Hekk il-kelma tal-mulej baqgħet tinxteret mal-art kollha. Imma l-Lut xewxu n-nisa twajba u magħrufa u wkoll il-kbarat tal-belt u qajmu persekuzzjoni kontra Pawlu u Barnaba u keċċewhom il-barra minn arthom. Huma farfru għal fuqhom it-trapp minn riġlejhom u marru Ikonja. Iżda d-dixxipli intlew bil-ferħ u l-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-lemenija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu flimkien. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Flimkien,
L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Flimkien? L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Jekk iżommu fil-kelma tiegħi, tkunu tassew dixxipli tiegħi jgħid il-mulej u tarfu il-verità. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Il-qari huwa mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Mela f'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kieku araftu lili, kontu tarfu wkoll il-missieri. Min issa il-qudiem tarfuh, anzi rajtuh. U qallu Filippu: Mulej, urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. U Ġesu wieġbu: Ili daqshekk magħkom Filippu u għadek ma raftnix? Min ra lili ra l-missier. Kif tgħidli urina l-missier? Ma temminx li jiena fil-missier u l-missier huwa fija. Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi, imma l-missier li jammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. Emnuni, jiena fil-missier u l-missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuni minħabba dawn l-opri stess. Tassew ngħidilkom, min jemmen fija huwa wkoll qed jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jiena u akbar minnhom qed jagħmel għax jiena sejjer għand il-missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jien nagħmilha biex il-missier ikun glorifikat permezz ta' Ibnu. Iva, jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi jiena nagħmilha. U din hija il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. It-talim tal-Evanġelju inaddafna minn ħtietna. Ekku l-aħwa suppost li f'dawn il-ġimgħat wara l-Għid il-kbir aħna għadna nsellmu lil xulxin b'dik il-frażi sabiħa illi tagħmel sens għalina l-insara il-mulej qam mill-mewt u kulħadd wieġeb flimkien Alleluja. Araw x'dinja tal-ġenn ikollna li kieku kulħadd jgħix f'dan l-ispirtu tal-qawmien ta' Ġesu mill-mewt. Tistgħu timmaġinaw? Però sfortunatament l-umanità illum oġoba tażel dik li l-Papa Ġwanni Pawlu II kien jgħid il-kultura tal-mewt minflok il-kultura tal-ħajja. U llum rajna lil San Pawl meta mar ġewwa Ateni sab li l-Griegi li kienu qegħdin jaduraw ġbijat qaddisa u kellhom artal illi kien hemm kidba fuq din l-artal u kienet tajt li l-Alla mhux magħruf. Li l-Alla mhux magħruf. Għaliex ma kinux jafu minnu u San Pawl ħal opportunità u warrafulhom. Għaliex meta ltaqa' miegħu fit-triq lejn Damasku, Pawlu ddeċieda li jagħti ħajtu 100% għal dan Ġesu Kristu.
U rrit li kieku iwasslu mal-4 titruf tad-dinja. Dan kien Pawlu. Ifakkarni ħafna wkoll fi ktieb li kont rajt darba li kien jismu From Gangland to Promised Land. Dana kitbu John Pridemore li għandu ħajja interessanti ħafna. Illum John huwa speaker Kristjan ta' fama internazzjonali, ġifieri idur mad-dinja kollha jkun mistieden jagħti l-esperjenza tal-ħajja tiegħu. Da kien drug addict, min-naħa l-oħra kien ukoll bouncer f'wieħed mill-pubs ġewwa Londra. Dejjem kien ikun bil-mus f'idejh u ta' 15-il sena kien diġà il-ħabs għaliex kien troublemaker. U fi ġlieda li kellu hemmhekk meta kien bouncer spiċċa minxur mal-art. Għaliex sab min kien ġellied iktar minnu, però ma jafx ġaralu. Li ġralu kien li ħajtu inbidlet ta' taħt fuq. U llum minn drogat, minn bouncer, minn ġellied, minn delinkwenti biex insejħulu hekk illum sar missjonarju ta' Ġesu Kristu. Jaħdem maż-żgħażagħ, jurihom li hemm triq differenti minn dik tal-vjolenza. Illum sar public speaker, mistieden fil-parroċċi, fis-skejjel, fil-ħabsijiet. Meta kien hemm il-jum dinji taż-żgħażagħ ġewwa Sydney ukoll kien mistieden biex jindirizza lil dawk l-400,000 żagħżugħ u żagħżugħa li kien hemm. U qalilhom qasam magħhom il-ġmiel li inti idduq il-Ġesu Kristu u li tgħix għalih. Ekku illum qiegħed jiġri mad-dinja kollha jagħti lectures, jagħti irtiri, jagħti seminars. Għaliex? Għax id-dinja għandha bżonn il-Ġesu Kristu. U lil ħadd iktar lilu biss għandha bżonn. U f'dawn il-missjonarji ispirati minn Pawlu li bħalissa qegħdin naqraw l-ittri tiegħu, illi meta iltaqa' ma' dan Ġesu x'għamel? Pawlu iggranfa miegħu u ma telqu qatt, anzi kien lest li jmut għalih. Kuraġġ l-aħwa. In-nisrani huwa dak illi lest li jmut biex jiddefendi il-verità. Nerġa' nirrepetiha. In-nisrani jienu intom huwa dak illi lest li jmut biex jiddefendi il-verità. Illum fit-talbiet tagħna nitolbu flimkien u ngħidu Mulej xerret fuqna s-slim u l-ferħ tiegħek. Mulej xerret fuqna s-slim u l-ferħ tiegħek. Nitolbu għar-reliġjużi biex jgħixu b'fedeltà is-sejħa tal-vokazzjoni bħala persuni ikkonsagrati. Mulej xerret fuqna is-slim u l-ferħ tiegħek. Nitolbu għall-poplu ta' Iżrael li lilu saru l-wediet tal-patt il-qadim biex jasal għall-arfien tal-verità tal-Evanġelju. Nitolbu. Mulej xerret fuqna is-slim u l-ferħ tiegħek. U nitolbu għaż-żgħażagħ biex f'dinja ta' aljenazzjoni idawru l-ħarsa tagħhom lejn Ġesu li jagħti valur il-ħajjithom u jixħed dawl fuq id-dubji dwar il-ġejjieni. Nitolbu. Mulej xerret fuqna is-slim u l-ferħ tiegħek. U nitolbu għalina biex nitalmu nitolbu fi qbil mar-rieda tiegħek naqilgħu id-don tal-Ispirtu li f'isem tal-Mulej Ġesu li mgħallem tat-talb. Nitolbu. Mulej xerret fuqna is-slim u l-ferħ tiegħek. F'qalbna ejjew nagħmlu it-talba tagħna.
Dawn it-talbiet nitolbuhom bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Jew nitolbu l-aħwa ħalli dan is-sagrifiċċju joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U fit-tjieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni, ilqa' is-sagrifiċċju li aħna llum ġejna noffrulek u għamel li nqimu l-offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Ja ħaġa verament sewwa u xierqa. Illi llum inġbarna biex il-Alla rroddulu il-ħajr u qeret il-ħażen tal-immoddi, ġeddet il-ħolqien li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt mad-dinja kollha aħna nimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mal-anġli jinġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Mulej, inti l-qaddis, inti huwa il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati, Ġesu ħa il-ħobs, għamel talba ta' ratti l-ħajr birek, qasam, newlulhom u qalilhom, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Imbagħad wara li kila Ġesu ħal-kalċi bl-imbit talab radlek il-ħajr, newlulhom u qalilhom ħudu, ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha u għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan huwa l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. U dak li qegħdin niċċelebraw illum huwa t-tifkira
tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Aħna nofrulek dal-ħobs li jagħti l-ħajja dan il-kalċi li salvana. U roddulek il-ħajr li xoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċakon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja li tinsab imxerda mad-dinja kollha. Nitolbu għall-insara ippersegwitati u għall-umanità miġruħa minħabba l-gwerer. Nitolbu għall-Papa Franġisku, għall-Arċisqof tana Charles, għall-Isqof Joseph u l-Isqof Anton, għas-saċerdoti, għall-missjonarji u għall-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, daħħalhom fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenn għalina l-koll għatina l-wirt tal-ħajja ta' dejjem ma' Marija, mal-Apostli u mal-Qaddisin illi jgħixu ħbib tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu s-Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Jew l-aħwa maqudin flimkien bħala familja waħda, indur li Alla l-missier u ngħidulu: Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-dunubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Mulej f'din it-talba tlabniek ħlisna mid-deni. Fit-tieba tiegħek għatina l-paċi li għandna bżonn fid-dinja tagħna biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa mill-inkwiet. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. U l-mulej Ġesu lill-Apostli kien jgħidilhom: ejjew għandi meta qalbkom tkun imtaqla u jiena nserraħkom. U llum mulej ngħidulek tħaris lejn it-toqol tad-dnubietna, imma ħares lejn il-fidi ċkejkna tagħna. Għatina s-slim u l-għaqda li trid fina, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew bħall-aħwa nagħtu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Ekuti danu il-ħaruf ta' Alla. Dan huwa dak li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħin aħna li llum ġejna mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu li ħarisna għall-ħajja ta' dejjem. Amen.
ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej ħadna dan id-don tas-sagrament imqaddes, bil-umilta kollha nitolbu biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha qed tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna, eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġelu Gabriel kien ħabbar il-Sittna Marija illi kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa
imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu is-Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu twelet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, meta sitna Marija marit iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twelet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, eħnisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu twieled fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twieled għalina, rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna,
eħlisna minn nar tal-infern kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk illi l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Issilima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Issilima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Issilima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Issilima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Issilima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Issilima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Issilima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Issilima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Issilima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Issilima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik ismat tal-btana, Ġesu twelet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddispjuta mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Issilima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Issilima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Issilima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Bislima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Bislima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Bislima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Bislima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Bislima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Bislima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Bislima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik ismat talbtana, Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, speċjalment il-dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Silima lik Sultana, Om tal-ħniena ħajja ħlewwa, tamatana silima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nittniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Hija mela avukata tagħna, dawar lina dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħniena. Urina wara dan it-turfnament il-ġesum, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġini Marija. Tlob għalina Qaddisa Omm Alla biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. li tolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, jikun li trid int fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Li tolbu għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qajt talbtana. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisalla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba.
itlob għalina, li tistħoq imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka ta' rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella is-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, ħaruf Talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf Talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf Talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk, illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem, bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġini, inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, Silim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija, li l-Alla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħna, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, u mqaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll, mexxina fi triq tal-ħajja, għaqlalna il-ħniena u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Ġusepp, itlob għalina, San Sebastian Martiri, itlob għalina, Santu Rokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beata Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, u intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb
ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek. Hekk li nħossu fina bil-għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-Kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġin u Omm, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġini u l-qaddisin kollha tiegħu.